نستخدم نستخبوا جوا شو اثنين يجروا ورايا. شامبين شي 3 ضربات الذهب ما فتح ليش جرى لك لك شتايت اثنين مشاها يجروا ورايا يريدوا يقتلوني. ادخل انجا سببتك الهدوء. إذا تفتشت لي شي حاطة هناك مس. جيت عند السنيورة، شامبين شي 3 ضربات اما ما فتحتش. ديك دار فايتة تعرفش. اما تقعد السنيورة القى. كيرت؟ أنا ما سمعتش. ذكر هدوة لبستان وبعد مرة هدوة في الدار تا شيوخ وكل. اسمع شكل وحدة ايلو دم. السمعش بلازا تيرا ما نظامش لعمنت. اللي بنقرا متلوف وكلينا. ومالاش جرى عليك؟ أش كون في حانوتا وديهم فلشكم برا
Għalġ li għandek ben xie zazax, mela, jittaf kem bżajtux. Ħażej, iġrit mhux ħaġa sabiħa. Mela, ja, dabbat rasi ma l-ewel, għax messiri, id-dera kien jgħajli, għalla fil-babbilja tiħelġenna. Għawin, fejn u għal rajtu? Xenu? Ent ma konġan Peppe xeqbadna nġildu. Fejn u għal rajtu? Għadda zazuħ ftitilu, imma rikab ma wieħed karozza. Tibżax, l-lum jgħada nsibuħ minn taħt dan irrit jgħaddi, tlaqna. Attara, sawak lek, daw kienu għed jitġildu. Grazzi. Għara, meħen taqqiet. Isma, għadra ma tant il-daw kiet ma jittafx. Mela ma qabdux il-polizija. Le, ħrabna qabel. Li li taf li ħasbuni fis-sakra, ħasbdet nix-xengel bil-biza, u kienu se jgħamlu l-stabilizer u koll. Da, breathalyzer jgħidulu, u l-breathalyzer jgħamluħ lil dawk li jkunu jtisuqu fis-sakra. Mux meċin fi triq, Jansomma laqwa li fimtini. saħalikum. Grazzi minn ġdid. Inti fejn toqgħod? Imkien, missieri kaċċini mid-dar. Il-lejli ħoġu xara bank il-qatt. Ħażin. Ħana l x'namlu. Issa li miegħi u tkellmek ommi taħal dar. Nimxi hawnhekk. Int fostok muxaw, sewa najdlek jien, int annimalu mux bnidem! Annimal, mela bħal missierek, dak ukoll annimal kienu, Istot jarsim valenus, għalek li lek ħatma jaħmlek! Barra int, inti taħmilli, u tħobli kontajti darba, ux, Darax, fiċi tħobb u kol darax, il-tlaqqas il-limsarne ġoza ek ma taħmelja bitċa tanvazat li jint li ma konċaħdar li l-bintek, l-unika bint li jana kont għacċija l-barra minn darek! Inta u daqsi għax keċċejta l-resiminaw, tarbi joħra kien jonqosna u tarax. Istħi minn alla li ħalqe, tara l-bintek dik il-qada u titfaħħal barra! Naqtawa, issa joħseb dak li taqqala, aħjar toħseb dik il-borma int, għadda daw ċalisfi, u għandim ġuħak ma tafx. Bla flus ma nistax immur nishtrijien! Ma u nisra, u rajta kif, għatfall tmur tisraw, jaqqaħ balint. U biskot jarsin tali falin! Edek jien. Jaqqaħ ba, mija għandek kamerati bżax, ejja law. X'dellek mill-kappellan ġdid? Rajtek tkellmu Piet. Jidher mill-aħjar. Assis modell, propju kif għandna bżonn f'dan ir-raħal. Int Madul Lawrence qatt ma kellek grazzja, veru? Imma mhux ta' xejn tafx, dak kellu ideat antikwati u moffati, u llum l-affarijiet inbidlu ħabib. Qed titkellmu dwar Fader ġew jaw. Qed naħseb li kellimtu wkoll Espi. Ta' żgur, x'jom wara li wasalam, u stess jitkellem magħna. Kien awtoni ta' Menzju, Pawlu l-Ġipsi, u nejnu s-sofarina, u xi oħra mill-Housing Justice, kemm tħaqna bejnietna. X'differenza minn Dul Lawrence? Dak kien dejjem wiċċu mqarras. Jena naħseb li se jmur tajjeb ma' nistana għandu ċertu ħlewa u tattika kif jitkellem għal dak li jkun. U ma rajniex dek. Insomma, dawn il-qassisin kollha l-istess narhom jien. Dejjem jeqirdu biex jakkwistaw aktar flus. Għall-Knisja jgħidu. Estana, ent ma lajt Bradley Gardens. Bniedem qabel tagħmilha miegħu ma tistax tgħid x'inhu mhuwiex, imma veru jew mhux veru. U mela x'inhu? Fid-dinja Alla ħares kien kulħadd l-istess. Ammur il-kopli.
Biex komaddaw dal-għadu jaqaw. Erbaħna xereb ħagbira jew. Setħazu. Mux ukoll mistekkun ferħan bħalna tant. Għanna kappellan ġdejt. Aj, ma jommi. Għax ma jmux għan bosna xjatelu minn ġaburaw. Miskom ta' furi aħjar li jien nisbħal dan. Għat ma ġerraħtom fl-istonku tijaj. Espazzanz, il-kappellan li għam issa huwa differenti minn dak li qabel dax. Jeder bakboħ u jafem l-mandis. Jippurtani minnu jien li mandu xeridin għajdilek. Imma l-ura da missirek, da xtib ta' raġelu ħadd ma jista' jkellmu. Annimal, għad rajt bnidem annimal. Dakum missieri. Miskin ommi, nitħassara, ma tistax tkellmu għax jibda jfara kuj kisser kull ma jisib qoddemu u mhux darba u tnejn fajdeħ fuqha. Allura ngħid jien tibqa' toqgħod miegħu din. Fejn tirġa' tmur għajdli. Kun naf li ommi manda lil ħadd fuq min id-dur. Tirrapporta lill-pulizija. U mhux darba u tnejn provat tagħmlu dan. Imma meta tiftakar f'dawk iż-żewġ titfal. Dawk ħutek allura? Le, dawk it-tfal toħtu, meta żejra qed irabbihom hu. Et tarawx kemm imissek tħossok kuntenta li ħlist minn hemm ġew? Veru? Li ħlist jien biss mhux biżejjed. Għafol jom biex hemm ħelwa miegħi. Dan ukoll xorta waħda nħossalija. U nħossal dawk iż-żewġ titfal ukoll. Dawk żgur li m'għandhomx ħtija. Mux ma jiddu. Ma tiġu ma jiddu. Għanna, għaxan. U mandek asma zaħir għandek. Kif ġajt? Mario. Għattu fala. Stenni li daċċin, taġi. Vija kif ma konta għaddit. Il-vis kotta maddum tibbi. Kif qasam għal-għasu? Dak il-raġel bada jxħtinna l-ġebel. Għu xħettikom il-ġebel da? Stidju? Forsi saqtulu xaħġa? Kenna l-ġuħ. Flus ma kellniex. Għax ma ċidommok? Inċisa? Steve. Kullu missirek? Fejn toqgħodu? Missieri tanzu, l-imxajta jgħidulu. Tafudun. Smaj kbir. Ma s'issa għadet ma toqgħodina. Intom tmurru skola. Intom. ħaġa għabna xinajdikom tfal. Għat maħtkom t-missofri t-mum mixtaqkom. ħakku biex iġi nisru. Issa u għadjont. Min jisaq minn fejn? Intom ma tidux minn fejn, iġ veru? Ħallejtu b'xejn sanzi. Ismani ħol. Xibti nagħmelu jien qatt ma rajtu l-ewwel dak. Imma efimni, inti żgur li hu t-tifla lilu semmiet. Għax dawn l-affarijiet tittoqgħod b'seba' għajnejn sanzi.
Ara xi ġifieri, jista' jkun li t-tifla tiegħek waħlet fih kapriċċ. Issa daħħalni fid-dubju ta' imma minn banda ngħid li ħeresin tiegħi biex imdorrija tħarref. Jiena ma qedx ngħidlek li t-tifla tiegħek tħarref sans. Għal dawn l-affarijiet ma trid tkun fi żgur sans dawn l-affarijiet. Isma' li inti da Ġorġ tafujek. Lil Ġorġ nafu ma eżatt fejn joqgħod ma nafx, naf biss tismajtu ngħidu tħal qormi, imma daqshekk biss, fejn joqgħod eżatt ma nafx sans hija. Ma jimportax. Mod jew ieħor insejbu għasak ikoll interraq ma' Malta kollha, miegħi mhux ħajċċewwex dak, ħajja tlaqna demmietek. Ħaqqek aktar minn hekk, kemm il-darba wissejtek biex toqgħod attent. It-tort kollu ntiħlilek għax int akbar minnu. Jien attent kont, imma se tilħanu ġifuna bħal berqa jiex trid li nagħmel. Allura x'qalilkom il-kappellan? Qajat magħkom? Le, ma jgħid anzi dan iċ-ċokolata. Ma għalina biex ma nisorqux il-bambin nitfanna l-infern. Aħjar iġibinna x'niklu l-bambin għajdu l-kappellan. Isma, staqsikom xi ħaġa l-missierkom il-kappellan? Iwa, imma qalli għadu qatt ma kelmu. Ara x'għandek tagħmel Mario, mor għand Fonsu u ġib il-ħobs. Flus ma. U mbagħad inħallsu jien għajdlu. Meta jkolli. Ma, għandi l-ġuħ. Mor ta' xjuħ, il-minestra da mhix lesta u biex iddiklu jrid ikun hawn missierkom. Allura jekk intu ma jiġi nibqa' bil-ġuħ. Dik l-ordni u daqshekk. Ara, mur fuq is-seta, hemm biex teħweġ u għalaħħom li. Araftek sew lilek. Int min int bħalissa? Naf li rajtek x'imkien imma nsejt fejn. Kien hemm tnejn qed jiġru warajja bil-lejl u inti ħbejtni. Tiftakar issa? Ivi, issa qed niftakar. Kif int? Kif kont qajt? Issa kollox għadda. Kont mortant il-pulizija u lil dawk it-tnejn għamiltulhom garanzija. Xi ġifieri garanzija? Għasek kellmuni ma jistgħu, aħseb wara kemm isawtuni. Int kif int? Kont rajtek Anġlu dakinhar, int x'ismek? Alison, u int? Karl. Qiegħed fuq ix-xogħol? Iva, kont sir sal-posta. Inti taħdem? Kont, imma issa le. Taf xi xogħol? Naf wieħed li missieru għandu lukanda. Trid inkellmu. Nibqa' nafulek kieku, meta taħseb li tkellmu? Il-lejla stess, kif ħanamel biex inkellmek? Ħaniktblek in-numru tiegħi. Ha, ċempilli jew meta jkollok risposta? Grazzi. Tisma' minn għandi. Ma d-raġek ma fil-restorant. U dan, insomma, ordna soppa, u ma tkun ġej l-ura l-waiter. Dan nota li subaħ kien fil-soppa. Għallu waiter, għallu dik subaħ fil-soppa, ġaf. Għallu jissi, għallu id-dijas, għallu id-dijas. Għallu ġimma nistajna sajma uħra, ma da, kien raġel u prova li t-trejni t-ġubbina titkellem. U d-dubbina ħasibna xi sar biex għalli ma titkellem. Iva, waħda r-restorant. U għalja l-waiter, għallu-waiter, għallu d-dubbina da ġeja. Saħli komunità, nara dak li ġej, ekk il-bambini li t-tempi kun sabiħ, se organizzaw piknik, se morru il-busket, se nikka u nezzel il-pizza u kollu tħobba l-pizza ġvera. Iva, bat, naqdu l-għabu ftejt, u bat morru għattem, all right? U so tiġu għal-plani support. Dina t-sulkom 25 cents. Indok tiġu tiġu? Għanara, kullħat se ġifir. Stajfen, taraħ dak il-van, mur u dik il-mara ħudila żewġ kaboċċiet għal-missiere, qed tifhimni? Jekk taqbadli. Inti joqgħod attent billi ma taqbdekx. Ma għandix intiħ lill-missierek. Li nagħmel miegħu, ma. Iva, inti aħjar li tkun miegħu. Inti qotaljena bil-klim il dik il-mara sakemm ħudd ħudila l-kaboċċi. Qed tifhmni? Isa marru jisek ġabba sejsa fit-tex kaffe. Ħaffu marru. Sabri għajtan fil-lum? X'bellek? Jgħamil ma nara? Ammonta! Sejjer, ciao, sabi għal-mami, ciao.
ħanara isa. Mux ħazina lanqas ikolli xintiħ il-missiera kieku pjaċir bihom żgur. Isa fittex. Tajjeb għandna daqsxejn mhux ħażina li issa nfittxu mmorru ħanfittex insajjarlu l-missiera. Ma, ejja żammur Dutrina. Issa naraw, issa nfittxu mmorru lejn id-dar ħammur insajjar nagħmel il-gorma tħalli minn esra bxi. ġebbeġ, set ma ġebbeġ. Mux aħjar tneħi dak il-fliskun tal-imbit u tmurlu għat-tabib? Għat-tabib morend, jien ma niflax nimxi. Imma fejtit inti flaħ timxiju, għandek il-qalb ħalli l-tifelek din il-qada li kollu. ġatek, għat-tabib morend u tal-ċoħra għax l-winek il-ġewza torqok. Għatifimni? Jabbi ma l-int. Stephen, mur għat-tabib int, hubbu daqxej paċenzja ruħi. Feħad ibatu daqe, feħad ibatu. Għant il-tabib. Min qabdek biex tibatu għat-tabib? Għat-tabib morend għatek. Jien misan ħalli t-tifel wahdu? Dak is-sena uħsebu jien. Mela xeqqa tawin, ma u jitla. Ara ma tħallekx wahdu, xarrablu daqxejn rasu l-ħin. Ma u taħattu l-parla tajn. Ġallu ċifru li. Ma u jitla, għaxu għadda blet għal-fresku mur. Tajt għalija prima. Jena kolla nsertajt ma niflax. Ftit nix dal-ħar. Isma, mill-li għat li nifhem x'għandu t-tifel. Tiħdem noppilla li. Nej fil-ħodu u t-nej fil-għaxija u d-deni ma la jinżillu. X'għandin dik tabib? Għalli xejn. Tkun imbirka. Jisobiju ma stax niġi wkoll. Ta' bil-ħab, kif nużansu? Dak qiegħed fid-dinja biex inkwetani bis-sinjur, ma nistax insib tarfu. Grazzi mill-ġdid il-lejl it-tajjeb. Għaw xaħna namlu zazuħ? Inċ ismek? Tito, Don. Tito? Għanċ isemu? Għax messi semmini għal Mussolini, dak kien jismu jgħidu, aktar li għomni insomma. Le, mux Tito kien jismu dak imma Benito. Jgħidu l-ek għal-qosor forsi. Inti minnawn il-raħal? Le, nil-ħarri minna jina, imma l-lom ġejt għal-tizzi għaziza, għax da jaqta l-lommi. Ek għart li. Tix tiġi miħaj Benito? Kif inti li għettajt Don. Kam mustram dak li semmux. Mux Trump. Isem sabiħan, si? Sab tix tiġi miħaj knisja. ħana dik xannax namlu, trit? Ejju. Farfu sew Tito, ta' sarat l-istija, tikiħor. Biex tittaħdem għal? Iva, il-reġistra l-istan ta' knisja tagħna dejjem ngħidu mhux hekk mela ħanajlek. Mela. Għamis l-uffiċċju qed tiġi ħadd. Ja sidi. Iva. Daqs x'inhu dal-gandli? Laqqas għandna bħalu fil-knisja tagħna żgur. Xaċċ għandi wkoll. Tejt għandhom il-maqaw. Għara ta' Int minint, il-kappellana u jgħad baħbuħ. ġew. Jimportat mor s-sajjaħlu. Iva, stendaw ta' stendaw. Għandi bżon? Inti l-kappellan il-ġdijt u xek, għandi bżon ninkelmek, għandi bżon l-għajnuna tijak. Għandli. Xie triti? Inti xismek? Betty, jien Marzanzu, qed irrabil dawk iż-żewġ tfal li wieħed minnhom kien qatmulu rasu u inti dawejtilu tiftakara. Iva, Stephen u Marjak ma nisbaljax. U xie? Kollha kemm huma imqarbin imiss dawk it-tfal ma nistax insib tarfhom. Intant, fiex nista' dik għajdli? Xtaqt inkelmek dwar binti Ellison, dik ħarġet igla u żewġi keċċija mid-dar. Għallu sa fejt issa bintek? Inti taf fejn qiegħda? Le, dak li qed jinkwetani ġan darba xhur tqala u ma nistax inħalliha tfendi għar-rasa.
Inti għandek min jiġi minnek? Satet ma rritan ċaħat minnhom? Jien m'għandi l-ħadd, imma inti naħseb li tista' tgħinni sur kappillan. Nixtieq li nista' ngħinek, ma kif għajdli? Jiena mhix detective. Jiena forsi tistaqsi li xi kappillani oħra, forsi jkunu jafuha. Inti mort inti l-pulizija. Le, imħabba żewġi ma nabbużax, Alla ħares ikun jaf li ġejt għawas kulli joqtolni. Smajt ħafna dwar żewġek, xi moment irid niġi nkellem. Ma nafx kemm se jirnexxielek, dak salvaġġ u lilkom il-qassisin ma jaħmilkomx. Blenna tella naslu, tibżax, issa jagħmel l-uffiċċju ħafna dak id-dettal. Għal-tallum, ma tiswewa xej, xinu xej. Meta kon daqskom jien, tax kem kont naqdiħ il-mistieri, jien jħodni miegħu il-belt u nistraq il-Baħrin, jkunu xurbana u għarħin naqtfelhom il-portafol. Portafol paxilku. Portafol? Kartiera, li tkun mimlija bil-lidi. Tax kem kien ifaħħarni mistieri. Fis-supermarket ma tistax tagħmel li trid, ikun hemm ħafna jnejn mas. Ħallina minnek. L-aħħar li kont se nisaq il-galletti li kien hemm ġiex nisa u kienu ħajaqduni pa. Isma' tax qal il-kappellan. Għallek il-kappellan? Jak nisra. Nagħmlu gnub. Iwa għallek il-kappellan. Jak ma jkollni flina minn ħajtina. Minn ħajt ma għadu kappellan. Xej ma naġek Marju. Fid-dinja aktar ma tisra aktar aħjar. Ftemna? Melek. Għali għamur jitnejjek il-kappellan. Tit, għax għalla ġarajk. Għax it-tfal semmet dik il-mara, jiena nafa, taf. Tafa? Għada kif sir tafa? Kont il-qad maħħa kombinazzjoni. Mela, dajlek il-sew tħassarta u ħatta t-toppi. U s-sassar minna. Issa, għadda toqot maħna, ux. Allora, sa' titkellem, mux ma tkellimx qabel. Għax, għabbe dejjem tajdli, biex ma naddaħax fej ma jesanix. Issa, jina maħna ftit, ta' Najt l-ek sew solvejt il-problema, illi ma konċ naf kif san solvi. Issa jħti ċoħodni għand ommok, biex nintaqa maħħa din it-tfajja. Iva, ma ta' tasol kappella. Iva. Aħna nħallu fidejk, Sunnerik. Inti għandek bosta esperienza u servejt f'ħafna komitati. Le għattajt kollu minn nundri, ma waħda ma nista' nagħmel xejn. Ikolli bżonn għajnuna datum. Ngħid għalija jillest li ngħid, naħoss li l-kappella li għandna huwa bniedem ta' minjeni. Verissimu, jien li ħafna nixtieq ikun nista' nagħmel xi ħaġa. X'idea għandek Paw? Min jaf li kienu bdew xi kofa morning dak-knisja. Nisa jħobbuhom ħafna dawn l-affarijiet. Idea tajba din. Imma ma nistgħux nibdu norganizzaw dawn l-affarijiet qabel ma ninformaw il-kappellan. Ovvjament, il-knisja tagħna għandha bżonn ħafna tiswijiet Sunnerik. Is-saqaf għandu bżonn ta' dawra nowis. U dawl irid isir mill-ġdid. Ekku. Bil-flus nixbru kollox nirranġaw. Jekk tridu, inkellmu l-kappellan. Aħna nħallu fidek Sunnerik. Jien les biex nagħtikom ir-remissa tiegħi, nintaqgħu fiha. Proset, din idea tajba. Ħallu fidejja. Elisi, inti taf li jena li l-ek ħabbejt ksam l-ewwel darba li ġejta. Jena qed ngħidlek dan mhux biex niftaħar, imma inti taf kemm ħadħsiebek jiena mill-ewwel darba li jekli li ħriġt ilha. Dan kollu nafu, u nirringrazzjak. Qed ngħidlek dan mhux biex toqgħod tirringrazzjani. Jiena kull marret inkun naf minn għandek hu, jekk bdilx ħsiebek dwar l-abort. Dak kollox. Jien naħseb li dik hija l-aħjar triq għalija ċett. Le, mhix. Billi inti omma ma tatikx id-dritt li toqtola. Jien taf xirrid inkun naf minn għandek, minn dakkallek f'moħħok dan il-ħsieb orribli. Isma' jekk inti twettaq dan li qed tgħid minn sessi paċi qatt tul ħajtek kollha. Taħseb li nkun kontenta jekk insomma ma tafx kemm ma ħażin nisin in-nies. Ruħi, inti m'għandekx tagħti każ il-sin in-nies? Dmirek hu li tieħu ħsieb dik it-tarbija li ġejja fid-dinja. Tagħtiha mħabbtek u trabbija fil-biża' Alla. Tagħtiha imħabba ta' fimt? Li nidi li mħabba ftit li xejn ta' wili, għalhekk ġejt fil ġejt. Hawl ħalejt ma' għamlu fil-friġġ u mura l-ħobs tit. Ejja x'bajġa jasejja isni nakku kodu għodu ta'. Is-sada murina ħalipu għal-ħobs, tajbek titu. Illum Melisin, għanda persuna li ġejja żura. Jien? U min ġejja rani? Għaliex ma kienx qabel ċert? Nafa jien? Ngħid li tafa, ħu ftit sabar ieħor. Ara ejja Titu, fittex mur ħalli tiġi u tkun hawn x'kien ikun hawn il-mistiedna. Ejja ma,
fit-teshtin il-flus, għax s-sanka jena għandi kurosita biex nsir naf meri. Jena ħobba il-flus, nafx naħdem bijom. Ensi, non ma kħanġiti għak tajlek. Jien, għad ma kont moment kita minn dakinhar li tlaqt mid-dar. Skużi ta' mux tlaqt, ma missieri kaċċini. Il-dak is-semmix, missierek mhux bniedem, imbanni ma libes il-ħwejjeġ. Ġew ma nisaqx aktar. Għara li sinjina, lest immur nkelmu, forsi ma tafxiex, niprofa nipperswadi. Ma dak m'għandekx ċans, ma ġibix zew żgur. Miħila tiegħi biss le, ma b'dajnu natalla, forsi għandi ma jinasal. X'inhi din tiegħek? Għaliex ma tridix it-tarbija? Dik biċċa tiegħi ma, mhux ser inħalli lil ħadd min jindaħalli. Għara li sin, palissa inti tinsabajjina, ma tix tirraġuna. Palissa boħsib saħtek u dik it-tarbija, u bat wara nara. ċart, jien minn dejjem għetlek, aħna dejjem ikonna bżonn ħatar, eżli ma tinsinix ta' jien mhux dejjem ġibtlek mod jew ieħor jew, dal-aħħar ma ġejtx raw, għalkom daħxejn ngħid naħħu. Ma sa m'intix ħażin ta' ma nqolx, ma nqara ta' kliem tajjeb. Kollox, ciao. Bonġu ċans, kif indal-ħodu? Ma nafx. Minna verraħadja. Għandek raġun, għax ma turġeġeġ ruħi miegħek. Jiena fadu ġew il-kappillan ġdid. Ejja, smajthom isemmu. Ma qatt ma rajtek, ngħidlek istew. Kont nagħmlek aktar żbozz ta'. Għajdi xi ħaġa. Xtaqt li nitkellmu xi ftit. Jien? Li, għajdi dun. Insomma, palissa nsab daqsxejn imħabbat. Min naf kieku tiġi daqsxejn nitkellmu. U x'in allura? Wara l-barka. U fej? Il-knisja. La, meħle ma neġix, sammi l-isknisja. Għara, ħana d kif namlu. Tix inta għawan spiru l-kanċa? Tajjeb? Li għara x'namlu. Mina fif diġi l-uffiċu tiegħi, tajjeb? U xejn allura? Għassibta nkun qed nistenni. Sant, dak iżum xi tfal x'għad tinkellmek. Dik issew dak it-tfal għaliex ma tibathomx l-iskola. Ma tafx li possibbli ma tafx li bl-iskola ma jagħmlu xejn. Jiena qatt ma ttilhom biex ma jmorrux. Dawk tfal indemonjati dak li nista' ngħid jien, isma' wara kollox, jien irid min jgħinni hu, dik il-biċċa l-qanadi ma nistax naħdem waħdi u xek. Ejfa ma jgħidilx li tom sar biex jaħdmu r-raba dak it-tfal. Inti għandek tifla, Alison, dik ma tikx daqqatit. Dik issemmijiex, dik qatt ma writni twa rispett lejja, moħħa biex tinżebaħ u tindelek u tiġri ma dakum għal ieħor. Ara x'ħadet issa. Ġara. Ħarġet qira, stat gawlieħ. Ma rridx naf biha aktar xejn tal-bot minn dari. Kif? Konna flit qila u kif xejn tal-barra? Ara x'ridni nagħmel, Ma għandix rispett dik, ma rridx naf biha aktar. U ma bdek possibbli, ħallitek tagħmel biċċa bħallin. Dik ma tindaħarx, hemm ġewġien jekk m'għandek ma jogħġobix. Titla' ukoll min ibżonna. Le, sa frit ma jsirux hekk. Int li l-marti ma tafix, jekk inti għallala titla' fuq rasi u bija ħadd ma jagħmel li jrid. Imma binti fejn tinsab? Palissa għandna bżonn għajnuna tagħkom. Jekk ġibtni għalek biss, nista' ngħidlek li qed titla' fiż-żmien dun. Dik lajta minn qalbi darba dejjem u li int m'għandekx tridni ħallini fil-paċi. Darbit kif jinfela. Mela nibqgħu hekk. Tajjeb, kollox sew,
ċam. Mela, xat li jismek? Alison Borġ. ħanajdlek l-isim. Bħalissa ma tantx għaddejjin żmien tajjeb ħafna. L-uniku xogħol li nista' nofrilek huwa ta' cleaner. Xi tajt? Meta nista' nibda? Tista' tibda minn għada. Għajt li Dorin tiġi fl-uffiċċju tiegħu jekk jogħġbok. ħanajdlek issa se nqabdek ma' din Dorin. Din hija l-housekeeper qiegħu ħossib tagħkom kollha. Għamel li tgħidlek u għandek mur tajjeb ħafna magħha. Hello? Jien jgħidli? Le, stenna ftit. L-uffiċjal tagħkom diġà kien hawn u tkellem ma' Sur Stafraċ li għandu l-każ fidejh. Le, u l-proprjetarju. Bħalissa mhux hawn jekk iċċempillu daqs. Se oħra għandek issibu. Tajjeb, għamel hekk. Saħħa. Għaddi? ħanejdlek Dori, din hija Miss Alison Borġ, se tibda taħdem magħna bħala cleaner, se tibda minn għada. Ferma x'għandha tagħmel u l-ħinijiet u l-bqija fidejk. Għalkek Martez dwar Vicky u Mary? Iva, dik hija ħaġa oħra tirridu narawha. Issa tistgħu tmorru. Thank you. ġejjin intom, ejjew ħaffu! ġejjin! Ejja, Kont se tgħidli dwar ix-xogħol Alison? Għalissa jkollu nibqa' fejn jien, ma nistax nagħmel mod ieħor Karl. Fejn tefak? Cleaner. Dak il-ġobb biss li se toffri li qalet. M'hemmx tagħmel għalissa. Issa naraw, imma nwedek li jekk inkun naf xi ħaġa oħra ngħidlek mal-ewwel. Ħadek toqgħod fejn kont. Iva s'issa, ċetta mara mill-aħjar, u alla ħares ma kienitx għalija. Inti ħarusa Alison. Kont, iż-żagħżugħ li ħabbejt tradini, ħalliret u telaqni. U ommok u missiera kif ħaduha? Missieri lanqas bissieri tjaf bija. Tifli dan l-aħħar ġiet tarani ommi flimkien mal-kappillan tagħna. Tridi nerġa' mmur id-dar. Se tagħmel terġa' tmur. Kemm idum ħaj missier imma nidħolx imġew. Għara xqara l-bahra, għaw ġabek li. Għandi bżon minn kelmek, sant. Għajdi, si. Le, mux għawn, nixrob di, u morru nitkellmu daqxej balla rasi u rasek, tifimni. Mela, biex inti ġi għadna ħagġa. Femni sewa li. Trid taqla 300 lira sant. Tistaqsejni? Għajdi, xanti naħmel? Ara, ifimni, għawn sinjur, li lest li xallas 300 lira jek nakwistawlu tarbija. Tarbija? Mela ma tafx inti tajda ħagġa. Eja, biex għed tiskanta sans, mela għat ma smajt xejn int. Għadu tarbija bnejt id-dinġiba najti, taffarijiet da. Tajba din. Isma għalin xaħat, mussa għal-mek jinsat kif għaddek tabilom daw l-affarijiet. Mux faċi daqskemti, da siħeb, jibta, u minu dakkin li semmejt kalla. Issa, u minu, sanzu fuq kollox inti ma ta' fuq għara. Da Ġarmanis, li jrid jitlaq minn Malta kif ikollu tarbija fidejh. Fimt issa? Fimt, mela ma fimx, bes najdilek li jibta, għas-sogru li fija, insomma li semmejt miexej, Ma ġara xej tibżax, jek minti x'interessat li tagħmel għad il-biċċa xogħol, inħabbat bi pieħor sans ta'. Not hija, jena ma plekx hekk, għajt id-Ġermanis. Li jien li taktar flus biex iwettad il-biċċa xogħol skabruża, mela jekk ninqabad mhux jien ieħor xi ikraħab jew. Nipprova nkellmu sansu, imma inti x'inti tippretendi? Għajdu jirdoppja somma, allora inti kif tirtafu dal-Ġermanis? Propjament mhux jiena nafu ma t-tifel tiegħi Johnny fimni. Tara issa li timmur inkellem lilu ħalli nara sa jgħid li hu. Mhux hekk?
tifel jew tifla, xorta għalih da. Naħseb li għalih xorta xo ma qalli xejn fuqek li qalli żguru li melli jkollu t-tarbija fidejh u martu iparpru l-barra minn Malta. Taf x'inhu żgur sans li dil-biċċa xogħol iridu nagħmluha malaj kemm jista' jkun. Jena għandi tifla ħajkollha tarbija kieku imma tbaqalu, meta affetta l-aġra, meta tarbija xi qasrija naqbad u nisqa' kif ġib wara ħalib. Int tara x'għandek saħmel sieħeb, int kellem il-dal Ġermaniż u għaddu dwar il-flus li rrid jien. Mbagħad sadattant jien nibda nagħmel tarbija. Niftehmin aħna sans, niftehmin aħna. Inħallif lek garaġġ kemm tista'. Fimna xi rid malajt ħalli ma nitarfuhomx il-flus sans. Min għalija kellek tgħidli xi ħaġa sant. Ejwa, mela. Sibt liħ ta' bagatella flus jettejni f'biċċa xogħol li rrid nagħmel int. Kif? U x'inhi di l-biċċa xogħol? Tiftakar meta ġi dak ir-raġel kellimni hawn, Iva, kompli. Jekk nagħmluha flimkien dil-biċċa xogħol għandha ssir ħafifa bet. Iva, għajdi x'inhi di l-biċċa xogħol li se tagħmel għax issa qabbad dik kużita kbira. Biex indaħħal il-flus li weduni, irrid qabel nakwista tarbija fidi. Qed tifhimni issa? Tarbija? U ngħid jien di tarbija x'se tagħmlu biha? Xejn speċjali, tiqgħod tibli kastelli, it-tarbija ma ħajġilha xejn. it-tarbija kull ma ħajġrila tbiddel idej, dak kollox. Ma nafx jien. Mhux ma tafx? Itħatajni bil-qalb it-tajba jew. Għax jipportani mit-tfal jien. Iva, u meta se jsir dan ix-xogħol? Mill-aktar fis possibbli. U ser ikun xogħli? L-aktar ħaġa faċli. In toħroġ il-prem li għandek hemm fl-orfa u timxi kull fejn nimxi jien. Qed tifhem? Mal-imbat insib l-okkazjoni naqta fit-tarbija li tfaħalek il-prem u inti tdabbar rasek. Qed tifhimni bħala mara int ħadd ma jissuspetta ħażin fik. Qed tifhem? Allura jien mi se jmissni xejn minn tal-fissa se ddaħħal san. Int min ix-xjagħten jagħdu qallek li ma ħajmissek xejn. Dak ħallef f'idejja. Skont l-apparenza daw is-sinjuri jridu tarbija fidejhom biex ifittxu l-papru minn Malta, qed tifhem? Iġifieri t-tarbija sa titlaq minn Malta wkoll? Hekk tawli x'nifhem. Skont l-apparenza da s-sinjur xil-mni għalu irrit jgħati t-tarbija l-martu bħala regal. Qed tifhimni? Mbagħad jitilqu, u s-samba jinxib portani minn da. Jien laqwa nindaħħal il-flus fidi u nixrob l-imbit. Mhux hekk imma jew. L-estejtem, fittex mur biħdak il-karawet, għaxek jiġi missierek u jisibek għadek għam tanċi għamil. Istanna marriċ nirranġa xogħol qabel. Ma jina ħammur miegħu. Enta ħjar leja. Ħalli jiġi miegħi wara xogħol jagħmel hawn. Inti tindaħax li dak għandi bżonnu għaw. Ara mur fittex biħdak il-karawet u tiġix qabel ma tbieħu kollu, qed tifhimni? Sejjer. Ejja fittex mur u tiġix qabel ma tbieħ kollox. Aġġel ħaffef isek riqet. Saħħa. Int Marju, aqbad l-iskora u iġbor kemm issib fliexken u ma tmur bihom għandak tas-soltu. Ara issa ħalsek, all right? Għandi l-ġuħ ma. Bħalissa m'għandix inti, issa mor iġbor il-fliexken u mbagħad kien xini ħalsek, ixtil bezzun u għajdu delikulek bil-buttir. Qed tifhimni? Issa ħaffef mur iddum xi. Tlaqt ma. Mur ibni.
Johnny jifimni, Sanzu mill-ewwel għalli, jew nirdupjaw is-somma jew ma nagħmlu xejn. Li kemm offrejt, Kummissir. Jiena tajtu 300, ngħidlek is-sewa bid-dritt ipprovajt naħseb ftit għal rasi. Imma il-problema issa jiena Sanzu se naqbad ngħidu. Batutu jomlu, hekk inti mkxorta jomlu. Kollox sew, inti dan il-Ġermanis tak xi data? Dat eżatt ma tagħnix. Imma Mr. Burgess irid kosta kollu dik it-tarbija, ma jridx jiddisappunta lil martu. Ħalli fidej, issa nerġa' nsib il-Sanzu u nerġa' nkellmu jiena kollox nirranġaw. Isma' inti għall-pjazza? Ejju. Mela jien nitgħu biċċa mhux ħan nitgħu biċċa miegħek. Ħadd gost li kulħadd ħabel ma nikla tal-kappella. Kulħadd ferħan u kulħadd anzjuż, anzi. U meta huwa sewwa il-berde tal-kappella. Fl-20 ta' dax-xahar. Fl-20? Tajjeb għalik. Iva tajjeb. 15 oħra jaħbad. Ejjeb. Għamlina l-istess waiter. Taf xin naħseb qalbi. Qed niftakar kif iltqajna l-ewwel darba jiena u int. Tiftakar Karl? Niftakar ngħid u dakinhar imnalla kontenta għalija. Ħares l-isim. Ħal meta se jkollok il-baby. Għad niftit lura baqri 3 xhur oħra. Ma jgħaddux bħal minn dawn l-oħrajn. X'beħsibek tagħmel għajdli? Naqasna fin stess. Allura kelli ħsib li nagħmel abort. U issa ma tarax. Ma qbilx miegħek. Mela ħana li ġara fit-triq tagħna. Kien hemm tfajla u ġrala bħalek u bħalek ħasbet biex tagħmel abort u għamlitu ta' mara li. Illum ta' fejn tinsab di Frankuni, ir-rimors ma ħallix bi kwieta. Imma jinserna b'din it-tarbija. Kif tridni nkompli naħdem biex ngħix? Il-missier sar minnu tħobbu? Le, l-ġjali ma kienx kuntent it-sa tiegħi. Aktar u aktar mela m'għandekx tagħmel dak li għad. Bik li faċli kieku, imma jiena m'għandi l-ħadd min jgħinni, kif ser ngħixu tnejn? Tista' tgħidli Karl, jiena ħadd m'għandi min jgħinni. Ara kieku. X'kont se tgħid? Ara, kieku t-tarbija tista' żomm li ommi, hekk xort oħra. Dik li tgħix magħha xi tgħid? Ġieli tkellimt magħha rigward hekk. Tkellimna. Għad li ċettejja mara mill-aħjar, xorta waħdija barranija. Nista' xi ħaġa issa. Imma rridek li tkun sinċera miegħi. Inta negrazzja miegħi. Jistessatlek, toħx tista' tgħidli le? Le, mhux kif qed taħseb int. Jiena ma weġibtekx għax stħajt. Veru? Kemm għamiltni ferħan. Jien les li nieħdok bħala marti. It-tarbija li ġejja fid-dinja tkun tiegħi wkoll. Grazzi, Karl. Sanzu! Għalli jista' jkun Sanzu mhux hawn jagħtux. Le, int min int? Jiena Lippu, ara ħalli ngħidlek kif tagħmel, għamil li pjaċir. Għajdlu li l-lejla nkun nistenneħ għan spiru l-ganġ dak tal-bar, tinsiex tgħidlu ħija tagħmel li pjaċir. Iwa, issa ngħidu da. O saħħa ħeju, grazzi. Allura ma tafhomx il-dazzaza, qatt ma rajthom. Le ma naf il-ħabt, wieħed biss ġieli rajtu l-marsa. Issa la jiġi missierek għajdlu, u x'kemm kellek flus? 3 lira żgur u xi sent. Dak kien jonqosna issa, sewwa jgħidu lil-ħmar il-makut, idura li ħaddu bit, huwa xortejna kemm għandna xortejna ħażina. Dak li jiġina lilna, Kammu tam sabiħ l-lum su s-sajf, veru tafx. Aħna l-Maltin minn daqsek ma nix ingergru mit-temp. Veru s-semu. Ġifir l-lum, waħda tal-qżmina, għoxin. Ek jgħidu, xaħna se noħraġ bin. Xġuħet jaqbadni. Għazin, għaxan mal-bod mid-dar. Isma, trix tiġi tuħu xaħġa maħna l-lum. L-lum ma s-sama tarax. Mela s-sinu l-għamilita tkun taf bija. Ħaqqi ma xaqna nkun dojnietkom? Nkun daqseb. Isma tafx naħseb. Naħseb il-li uħtuk il-lum tlassilek xaħġa speċjali. Xejjiet li ma naf, imma minni jek trid. Il-lum waħdi ser nikon. Għax uħti qalet, il-lum dan il-tir s-sur tal-bun pastur. Ma għamellek x'namlu. Nabdu naħdu grok għall-labdi. Mbagħad qosor id-darti fu xi ħaġa magħna ngħid għalija s-sorpriż u nħobbhom jien. Fidejk ir-roton Erik. Ara, ejja nifsortu fil-lukan.
Xilħan xie tfaffa terġgħu qed ixomma. Mistu le, dirħat kom taqsam li qalbi. Mela jgħani għadu aperittiv, għalli ftaħlek l-aptit. Nista' ngħidlek li issa li jisab firtuħ beda. Tnaj Martinek jogħġbok. Bis-saħħa li għek s-tappella. Għam xarq tu ċelebra minn djera. Ħalli naraw. Għanna tkun ikla tajba, ma li għanna xarqu bis-saħħa tiegħu. Proset, ejkem ġu dwar għajbi tal-lum. Ixolok jgħamil. Għarissa, għajħan poġu bil-għada għallin jeklu, għadar ġo me jgħad bil-ġuħ. Nisperaw li ma tkunx l-aħħar darba. Grazie ħafna. Issa nittama li kontent sans. Għalix li siħeb, isma wara kollox il-flus nitlab, u ma raġunati ta' għas-sogru li ħaniħu. Għara, issa fidejk, meta trid tista' tibda, pero tinsix xatlek dawk il-Ġermaniżi sal-aħħar ta' dan ix-xahar iridu jsefru. Issa ħanistaqsik ħaġa oħra lib. Għadli. Ejja ngħidu li nakwista tarbija sewa. Sewa. Se nagħmel biha di, ma sex noqgħod iġibiha fit-tora u xi. Dik ħaġa żejra ħara sans. Issa inħallilek in-numru tat-telefon tiegħi. Meta takkwista t-tarbija tkun fidejk, għatini ċempila, niġib il-karozza u noħodilek neħelsek minna. Tajjeb hekk. Hekk mod ieħor għax ngħidlek issew, kont naqra mħawwa taħija fuq hekk. Xibħawa dik ħaġa żgħira kollha kollox nas. Sans. Issim xi mija janspiru ħanħallas lek terz. Xitajt? Għed raġuna ġbin. Xitajt? Ekk morru. Sensu, għamnek joġbok? Le għadu maġiex, għaddi ġewa. Għaddi sur kappellan. Propjament, lilek ġejt inkellem. U ġejn tawn, għax ngħidlek il-verità lilek qatt ma narak il-Knisja. Għandek raġun, kieku rrid liġi laqqas nista' dak ix-xetan li għandim dawar miegħi. Jaqgħu ma jħallikx. Ekku, m'hemmx, ma jridx jabbi Knisja. Ilkom il-qassisin ma jaħmilkomx pinġuti. Forsi xi ħadd tagħmillu xi ħaġa? Kunna, Lidu Lawrenz, il-kappellan ta' qablek, xejn ma kien ħelu man-nies, ħafna mill-parruċċani ma kienux jaħlu. Kien qisu wiċċ laskri u x'hekk jgħidu. Xi kultant bidem jiżbalja, mingħajr ma jkun jaf. Imma issa ħalli ngħidlek għaliex ġejt għandek. Fi xaru kaza, laqas offrejtek biex poġġi bil-qeda. U ma importax, ma importax. Allura, x'għandek bżonn? Peppina, dik il-mara li kienet tieħu ħsieb il-tindif tal-Knisja, illum xi jaħed u ma dix tiflaħ. Xi tajt kieku dan ix-xogħol inteħlilek, biħlas, Kieku tajjebek għax neqsaw ismi l-flus. Allura l-Bzanzu nurriħ sa nagħmel. Mhux aħjar? Qatt ma jaqbillek tagħmel affarijiet minn wara daru. Ma nista' ngħidu u mbagħad terġa' niġi ngħidlek. Tajjebek u meta nkun irid niġi. Darba f'ġimgħa, isir ħasil tal-art. Kunti tara bil-bankijiet,
Insomma, fuq tindif, musa nindaħallek, inti taf x'għandek tagħmel, ma tkun tiġi xi darbtejn oħra matul il-ġimgħa biex tara x'hemm bżonn iddur daqsxejn dawra mal-Knisja, u ħlas ikun 15 lira kull 15. Tajjeb? Minni ma nafx naqbad ngħidlek sur kappellan, però l-Sanzu ma nixtieqx nurrek kemm satini, għax inkella ma jħallilix flus. Qed nifmek. Imma minni ma nafx naqbad ngħidlek. Ħara, inti tuħux sibek fil-każ niġi nsibek jien stess, tajjeb hekk? Kollox sew. Iwaslek sal-bit. Mario, aqbad dik iċ-ċaruta u imsaħ dawk il-bankijiet u ħaffef ħallin fiċċu neħilsu. Qed tifhimni jisa ħaffef. Ma, kappellan ħallin doq il-niepel. U ħallini bi kwieti trid, moħħok għandi jien. Mela nista' nagħlaq ngħidlu jien. Ara x'għandek tagħmel u fittex ħaffef u ħallek minn dak l-infiera. Iva, sur kappellan. Nista' nibda ndoq il-niepel ma tillu tħallitni sur kappellan. Għadek daqs li żgħir. U mhux faċli ndoqqa miqniebel. Ħanedek ser nagħmlu. Għada għal-ħabta ta' tlieta se ndoqqu mogħta. Ejja u titla' għax jiddoq ma tillu. X'taħseb? Hemm biss moħħu wara. Tfal huma konna bħalhom. Biet jiena sejr l-uffiċċju. Hekk ħadd tiġi għalija, ibagħthom hemm. Tuħux sib sur kappellan. Ajma, Tejto! Xieġralek, Alicia? X'għandek? Ommak fejna? Fejna? Mara ta' nżiża għaġ bejniet. Faqat joġak. Għajdila tiċimalax. Għajdila tejt. Il-baby. Il-baby. Ora nisejja, mara. Tla. Mela ma tarax jew. Batni mal-ħadfa. Ara xaxxara mikli għaddaj. Wara x'dillhom maħħad ħallas jara xaxxara mikli dolodu. Ma rajtekx. Ma rajtni bil-intamu, ma rajtni. Iċċek muru jaħarġek. Mela mura ġrasi, jiet mela Mela Bajnejn u maranix.
Mela jiena lilek ta' xejn ngħidlek m'għandekx ma toħroġ għalfejn ħriex. Għaxan qiegħda tibki, il-bejbi bdet tgħid. Il-bejbi, mela nimxi mela ejja, raġġel nimxi. ċert, alla ġert. Xitri? ċempi l-ambulanza trid. Iva, ħammur. ċadda. Issa palma taf Milton, jiena ġejba f'din il-parroċċa bħala kappillan madwar 8 xhur. U nista' ngħid li sibt ħafna nies mill-aħjar f'din il-parroċċa. Għandhom tajba, lesti biex jgħinu u jagħmlu minn kollox. Ħaġa waħda biss qiegħda tikitni f'din il-parroċċa. Hija qed nara hija nieqsa ħafna mid-dottrina. Jeħtieġ li għandna bżonn inlaqgħu dawn it-tfal u nagħmluhom il-kelma tal-Alla. Għax nieqsa n-nies. U propjament għalhekk battalikom il-lejla biex naraw kif se nirranġaw din il-ħaġa. Biex forsi norganizzaw xi klassijiet u naqdu dat-tfal ħanalmuhom. Intom nistgħu tgħinuni f'din il-ħaġa? Ara, sur kappillan jekk jogħġbok ħa nitkellem naqra jiena fisem sħabi. Aħna ġa tkellimna bejnietna u kollha qbilna biex ngħinuk biex ix-xewqa tiegħek tiġi imwettqa. Grazzi u proset. Issa hemm il-babbinijiet għadha neġgħu nintaqgħu biex naraw kif se niforma dawn il-klassijiet, tafux. U hekk tafu xi nisgħu aħna li nsibxejnu f'din il-biċċa. Ismi tajjuna wkoll, taf ma niġu għajnuna, taf. Bonġu bet, il-xejma tara li medicine? Iva, dak it-tirar ma ħallinix imur nara. Ġalla xi ħaġa, jaqgħu. Bintek għandha tarbija. Kif inhi? Tajba, kollu sew. Għandha ġmil ta' tarbija. Jeħtieġ li bun nara. Għamilli favor sur kappillan, staqsi li ċetta fejn tinsab l-isin. Ekkux l-isptar. Mela le l-istess ngħidu. Sur kappillan. Bil-ħarbet, l-lum jgħid fit-tarax tal-kampna. Iva. X'għandek il-lejla? Isek waħda misuda. Dan x'kien qed tagħti kasi? U x'intara li fuq kollox? Ma nafx kif qed narak, isek waħda mantra. Ġara xi ħaġa u ma ttejx għajla ħaġa. Int miegħi qatt ma kont nies dejjem tan-nimal smajtni. ħater ġa tibda bil-paroli fil-wajt, tidni nfarrak kol ma għajla ħaġa. Ara kif jagħmel, moħħu biex ikisser u jfarrak. X'taħsibni lili? Xiblaħjew! Għajdi ġara. Kun naf tant li l-isintana għandha tifla. Kif taf? U min qallek int? Il-kappillan. Għandha tifla. Famus. It-tarbija waslet fil-moment propju li għandi bżonna. Mhux se jkolli għalfejn uqgħod niġi aktar ma traqat issa. Xi trid tgħid bih dan il-klim tant? Għadek ma ġbaħ nana. Għalfej qed niġru fil-ħodu flaxija jena wint. Fix-xita u fix-xemx, Inċi tkun, ġosidrekx qalb għandek ta' bniedem jew ta' annimal. Possibbli jiġik dan il-ħsieb ġo moħħok dak il-moħħ moqżis li għandek ix-xellerate. Għandek il-kuraġġ tbih l-istess bintek, l-istess demmek ta' bintek. Demmi? Demmi għad? Demmi dik barranija lija qed tifhem beti, barranija! Għalax ta' nafżak tant, jekk ta' żarda tagħmel dak li jgħid, dawn li żej sesto ta' ġew! Ġew li ngħid jien biss
هذا انا دخان كيكو وشعرك على بازيلي اتحولك. السنة كيف ما نجي شكلك الهيلة فاضي. التواش يا زينك عشان الدمو يا كنت هالكلبة. هقطعهم جو. شجرة عليك. شجرة. متى تتكلمين تعبيرتن؟ ما من البرا ما من البرا ما وتنتهى. انا شو عملتي لامي؟ امك صبيح امك حسعت ما بابا عملنا احسب ورا هلا خلص ما كونش جينا عليكم نجبركم متريح عشان هويكم ميتين بالجوع. كيف؟ هلا ليش هتمتوا الندن؟ مرة شهدنا باللي ربيتنا، هلا تربينا في الستة وتشكيكوا قلنا نتربوا بهالناس. ايوه شو علمتنا انت؟ نسرقوا الداك اللي علمتنا انت. اسمع صانت hemm x'għamel fuq dik il-biċċa xogħol. Qiegħed taħdem jew. اسمع لي ħaxi għajdel. Jien kull jum narraċun fit-tata għabrinem. Isma, għajdilek letta, mhix ħaġa faċli nafskom taħseb tiegħek ta'. Ejwa għandek raġun, jien taf għaliex qed ngħidlek hekk. Għax ċempilli dak il-Ġermaniż u qed jipprestani l-affarijiet ridhom max lejn. X'ista nagħmelu? X'ista nagħmel? Ejwa għandek raġun, imma hekk nistgħu naħdmu. Kemm meħel walla jbirika. Torqod xejn. Torqod, isa mixi, jaf missieri. Iva. X'qallek għajdli? U dak ma tafx kif inhu, dak ma jaf jifraħ xejn. Xorta durrabjat għalik. Xejn ma ngħidlek Elisin. Ara qisi tindokra sewwa bit-tarbija, qed tifhimni? Ma, għandi aħbar sabiħ għalik. Tassew? Sib żagħżugħ li ħobli tassew u les li jżewwiġni wkoll. Tara kif il-bambir reġa' ftakar fik. Elisin, ċempel Karl għallek dal-waqt jiġi ta' xi si oħra għax miskin inqabad xogħol. Ħanġiblek it-teli lek. Ħankompli ta'. Kombinazzjoni, da żagħżugħ li kont tinkellmek dwaru, taf kemm motivel tajjeb hux. Karl jismu, issa taraħ. Ara si jirnexxieli naraħ il-daġġuvnot ja ħasra. Gustus. Kemm Elisin qalt li inti tħobba u les li tiżżewwiġha. Ekku senjura, li l-Elisin nħobba tassew. Illum għamiltuni tassew kuntenta u ferħana. Kunu għamiltuni wieħdi. It-tifla Elisin. Thank you.
Mawed, jew nitfaħ ħajja ma taħħax. Nitla' issa mut. Għal-band, mut apparat. Mut. ħanċan xurru minn dak il-kassa. Ejja, meċċu. Lippowa, anche il meddace il zanzo leppa. Eja zanz. Għajd li ċans. Emma kollu sew. Għet nistenni fej il-bandli. Għeddum siħeb taħħa neħelsu. Fimtek, stennini jem. U tinsif dawk il-flus, Kla. Tarbija veda, il-flus ġibta minn tijak. Ma naħsibna ħanitħaq bik, jien jax kol wahda unħaqba b'idek. Uħġa li jaġbini ma Għara l-affari tijak. Ma kol ħattek nimxiju. Issa nissa nqod nerġan għawaw. Tista toddu ma l-affari tijak ċan. Ejja, Għaralini naffemmena maħat kena uħalli rasek taj l-siba sa. Kollax ma xaħaris issa. Mullejda. Isma ċaħ. Għatlek mullejda. Melibda. Għatlek t-speċa. Għara surfata, aħna ġabdejna x-xol tagħna, wibqgħu żgur li ma nifqux qabel ma naqdu minn it-tarbija. Taf intom, da x-xogħol li ftit ta' żmien. Ma kienx moment li ħallejt it-tarbija waħda. Iwa, ikkalma Margaret, kif smajt il-pulizija qed tagħmel kull ma tista' biex issib il-ħalil ta' Caroline? Għajli, li kikun għatikom ritratt tat-tarbija, taħseb li kikun jista' jgħinkom xi ftit spettu. Għaliex le, nkunu nistgħu nippubblika fuq il-Facebook.
skużani. Hello. Għajda green card. Iva. Kolla sew. Dak wara nofsinhar kelli jiġi. Ismani, nirrekomandakom, Tajjeb, fidejkom. Għajt li ċanta li għada jiġi kellimni l-ewwel ħaġa fil-għodu. Ċa, għajtli. U Iva, kull bnidem suspettuż, waqfuh. Tafu x'għandkom tagħmlu. Ċa. Mmorru fis-slim, ma nix kan aħbar nikkuntattjakom jien. Grazzi, Spettur. Immin xrajt propjament pa biex tħawwat? U vera tħawwat? Imma xrajt? Kien hemm żewġ irġiel, wieħed minnhom sopp u kellu tarbija f'idu. Tal it-tarbija li raġel liħor u marbija fil-karozza. Liħor ta' pakkett ma nafx inhu f'idu? Ma nafx, vera ħawditni. U ta' tixkas, dejjem istifu x'tinkwita. Forsi kienet bintu inti taf. Ma nafx, naf li ma daqlix. Għadu kwieti, bizzejt, Silvio. Kemm huma l-mandamenti talla? Għajli, kemm huma l-mandamenti talla? Kif ma tafhomx ilna daqsda żmien li tagħmlu għadkom ma tallimtuhomx il-mandamenti tiżejtu. Għadkom ma tallimtuhomx il-mandamenti talla. Iwa għanna daqsda żmien li tagħmlu u nagħlem u ngħidilkom u nħabba u għal xejn ma tafhomx il-mandamenti talla huma 10. L-ewwel jien u Alla sidek ma jkollokx għall orajli. Imiskont tistħu għadkom ma tallimtuhomx il-mandamenti talla. Int, Dori, ummi, għal bislimaw il-qaddisa ħanna la tapix. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija. Imbir kent fost n-nisa mbirek il-frotta ġiftija b'Ġesu. Għaddisa Marija marret l-parina mtimbin, issa f-sijata l-nottana għammen. Brava. Tara minn brava. Kelkom żommu jdabu kollox bħalma ta' din it-tifla la. Tal-vjeti għakżer? Għattifka, ġara. CID, tiferretik dek joġbu. Tifka. Ċekkew għandek joġbu. Għandek xie ID card, please? Għara, ċan. Għara. Sambiħ naraw, għalajt? Barra, skużana, dan huwa xorna, jek tista' tkompli, no? Dik ix-xena bqa' stampada qudiem moħħi hekk. Dawk iż-żewġ irġiel u dik il-mara bil-forsi kellhom x'aqsmu dik is-serqa tat-tarbija. Min taf kien xi ħadd minnhom ta'? Mhux għax għaraft, però wieħed minnhom kien sopp. Min jaf x'ħassew il-ġenituri, Taf x'qabel nagħmlu. Immorru ngħidu kollox il-pulizija b'dak li rajt. Immorru, ħamur Jien nirringrazzjakom tal-li ġejtu, żnub li ma ġejtux qabel. Hemm l-ispettur minn dik li rajt ix-xena moħħi baqa' jodden. Ma kontx naf x'naqbad naħseb. Minn meta rajt l-aħbar fuq il-gazzetta saħħet filmi li minn dak li kont qed naħseb, issa ġara vieru. Grazzi ħafna. Sanzu għawn? Le, int min int?
CID. Fejnu? X'ġara? Dak ma noħodux koppja fejn ikun? Ninfurbak li intu żewġek tinsabu arrestati. Infakker li tista' ma tweġibx, però dak li tajt jista' jkun ta' xhieda kontra tiegħek fil-qorti. Arrestati ta' xiex, sinju? X'għamiltu bija t-tarbija? X'tarbija li qed issemmi? Inutli tiġħad, nafu kollox, emminakom. Sinjur, jiena m'għandix ħtijata, mhux ħtijata sinjur, rebbinni. Ikkopara magħna u jien wedek li ngħinek fil-qorti. Kollox ngħidlek sinjur, kollox ngħidlek mhux ħtijata. Ma naqbilx miegħek, u x'inhu dak xorta jibqa' missierek. Inta fax titkellem hekk, għax ma tafux, mhux bniedem li tirraġuna miegħu, minn dejjem hekk kien magħna. Illum nixtieq nisqal sigrit miegħek Karl, li l f'qalbi snin sħaħ. Lanqas lil-ommi qatt ma wrejta b'dan li ser ngħidlek. Isma', meta kelli dawk il-11 sena, missieri kien jiġi joqgħod it-tantani u kien joqgħod imisni l-hawn u lin. Lil-om ma kax qatt ma ttilla xejn. Kont nibża, imma li kont għadni żgħira, xorta waħda kont nifhem. Allura int kont ħallih? Jien kont nagħmel minn kollox biex naħarbu, imma kien irrosni mal-ħajt u kien joħroġ lil Mows ukoll. Jien kont nitwerwer. Dam jagħmlu ħafna dax-xogħol. Dan ftit, darba mort inqel, u l-qassis qalli biex ngħidlu li jekk ser jibqa' sejjer hekk, immur għand il-pulizija, imbagħad qataħħa. Hello. Għal Elisin, Ivan qiegħda ħalli ngħidilha. Elisin, hemm telefonata għalik. Hello, min hemm? Oħt, ejja ma narix l-ommi arrestawa l-pulizija. X'inhi? Arrestawa? Arrestawa għaliex? Ma nafx jien, għax anke l-misterija tifittxuh. Iddumx. Karl, ikolli mur sad-darax li l-ommi arrestawa. Arrestawa? Arrestawa għal xiex? Ma nafx, imxi morru naraw. Imma possibli żbagat bħal dak il-nexxu li għaddiż minn bikom? Ara spettur, għamilna ġurnata snin għanduru għal-pleri il-fej għallu għal kif sirna fi xemx. Imma għal xej, sparixxa, nemħad. Għajdila, biex ittik xi ħaġa x'ieħol għax għandi ġuħ ta' nama u qgħod attent mill-pulizija għax hekk jaqbdu lilek, jaqbdu lili wkoll, fimt? Ma jien ma nafhomx il-pulizija. Inti isma' milli ngħidlek jien, għaddi minn toroq stramani, ħalli ma jindurawx bik għax inkella tagħti firgħin u issa fittex mur. Qed nistennik.
nistgħu nagħmlu xejn, Margaret, ħallifni nistennew. Ma nafx, inħoss niqtajt qalbi issa. U le, m'għandniex għalfejn taqabna issa, l-ispettur qed jagħmel minn kollox. U għandi kum smajt ukoll li arrestaw lil xi ħadd. Hello. Min? Freddy? Għada? Ma nistax, ta' Alright, taf li meta kellek bżonn dejjem dejtek. Ok, Fred, saħħa Fred. Dak xrid? Biex nidħollu għal-għada. Hello. لا شيء. هيا وصلت ماريو هي جديد سايب ايوه انت العب ها هاي جبت الارامبيد وقول ده كيف لا تعطى وشفه يا ما دوق عليك يا ما تقول لي يا هذه انت بزوج شجارك انت شالت اللي كيف تنفتح دي هذا ها ما نسمعوا Yara, hallowni, imma mekkej! Dak is-sajdu ma ġisnaf mus. Hallowni, imma mekkej! Hallowni! Hallowni! Hallowni, ma nistax nas. Imma mekkej! Hallowni, għatina l-għol! Għalem! L-skola, ma tamel xejn. U din jeħtieġ iddaħħalha f'rasek. Darba għandek. Ġieli provajt nitgħallem din, imma moħħi brodu. Allora x'bess dak is-sigla ġibbek? Ġerrej, jien li żwiem il-mort. Qed issew, wara tomatkom żlieme? Le, darba tsiju kellu wieħed, imma miet. U min dawn it-tsiju? Santru, ma tafux? Ma nafux missieri? Le, meta kont żgħir kont naħseb jien ukoll, ommi missieri tnejn ilhom mejtin. Alla ħol Salman sa tara tiġi. Da żgur, konna rtaħat imur, għax imur inbiħ il-karawel. Ħarġuni! Spettur! Spettur! Raġna minna u jemma merkebi t-zamuri għam! Ja għatta bejjem! Ħarġuni! M'għandekx għalfejn tistri. Hawnhekk qisha qiegħed f'darek. Allora, mistira jkun ħabs. U le, dak issa għamlulhom ftit mistoqsijiet, u ma tierġgħu jibgħatu. Issa jgħid.
Dokumenti jekk jogħġbok. Da mhux Malti se. Documents, please. Jiġi magħna. All right, you have to come with us to the police station. All right, xi warajna. Mein Kind, nein, bitte nicht. Ich hab's dir gesagt, du sollst dich beeilen. Ich hab's dir gesagt, siehst du, was passiert ist. Good. Poħsibhom li dawn it-tfal. Ma nixtieqx narhom aktar din il-ħajja xellerata li għaddew minna s'issa. Kolla sewbek. Il-tfal kellimtom. Imma dik is-sew. Jien għandi appuntament. Ma se tkun skopri. Barra minn hekk hemm ħafna xogħol ieħor tistennija. Ħafna x'għandna xogħol ieħor tistennija. Ġejja tiegħek. Caroline ġitlura! Inta s-saddana! Rietu ġitlura! Iż-żewġ it-tfal ta' Samsu, il-ħidma tal-Kappillan Fader Joe, komplew l-iskola. U ħaġa li għaġbet sejli l-allema tagħhom u aktar lill-Kappillan, it-tnejn mxew fl-iskola. Anke spiritwalment huma kienu l-ħin kollu taħt il-ħarsien ta' dak il-qassis twajjeb. Mario, saħansitra meta wasal fl-età ta' 16 sena, stqar mal-Kappillan li jrid ikompli l-istudju għal saċerdot. Dak ukoll ħajjita nbidlet minn lejla n-nar.
inġabret ma' binta Alison u flimkien ma' Karl u ċkejkla Cynthia komplew jgħixu flimkien.